L-għada li nħatret bħala l-Kummissarju l-ġdida dwar il-vjolenza għabbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika, Audrey Friġġieri qalet li l-impenn tagħha se tkun il-prevenzjoni ta' kull forma ta' vjolenza. Ma' One News Friġġieri tkellmet dwar l-irwol kruċjali li għandha. Hija erja sensittiva ħafna, hija erja l-qalbi ħafna għax jiena għamilt snin twal naħdem man-nies, maż-żgħażagħ, mat-tfal fejn hemm problemi bħal dawn li jimbagħad jaffettwaw l-żgħażagħ u l-tfal anka fit-tagħlim tagħhom u fl-iżvilupp tagħhom, fl-iżvilupp psikoloġiku tagħhom, fil-benesseri tagħhom. Jiġifieri hija erja sensittiva ħafna u li jiena gburija li qed ningħata din l-opportunità biex nagħmel differenza wkoll. Friġġieri hija għalliema u gradwata fil-psikoterapija sistematika tal-familja u għandha wkoll masters fl-edukazzjoni tal-adulti. Hija tenniet li l-impenn tagħha huwa wkoll li tkompli tagħti vuċi soda kontra l-vjolenza ta' kull tip u se taħdem aktar favur il-prevenzjoni. Ir-rwol tal-edukazzjoni x'jista' jsir biex nilħqu mhux it-tfal biss u żgħażagħ biss, imma anke il-familji. Media, ir-rwol tal-medja għaliex il-medja tidħol fid-djar tan-nies. It-tnejn Friġġieri iltaqgħu wkoll mal-Ministru għall-Ugwaljanza Edward Zammit Lewis u s-Segretarju Parlamentari Rosien Cutajar biex mill-ewwel jiddiskutu pjan ta' ħidma mifrux f'diversi joqsma sabiex ikun hemm aktar protezzjoni tal-vittmi u ta' dawk vulnerabbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.